Il-maġġoranza assoluta hija favur li żgħażagħ ta' 16-il sena jivvotaw għall-elezzjoni ġenerali u tal-Parlament Ewropew. Madankollu jidher li hemm kawtela biex żgħażagħ ta' 16-il sena jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. B'dan ħareġ minn konsultazzjoni pubblika li saret mis-Segretarjat Parlamentari għar-Riformi, Ċittadinanza u Simplifikazzjoni. Fil-kummenti tagħha s-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli stqarret mal-Gazzetta Kulħadd li dan huwa pass storiku li meta nħarsu lura se nkunu qed ngħidu kemm kien importanti biex isaħħaħ is-sisien tad-demokrazija Maltija. Farrugia Portelli tenniet li dan il-gvern ma jibżax mill-ġudizzju tal-poplu, tant li l-gvern jemmen li żgħażagħ se jkomplu jagħtu nifs ġdid lill-politika Maltija. Apparti l-konsultazzjoni online saru bosta laqgħat ma' entitajiet u persuni li għandhom interess fis-suġġett. Min-naħa tiegħu il-konsulent legali ta' din ir-reforma, Dr. Jonathan Attard, tenna li f'każ li żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena ikollhom il-possibilità li jsiru sindki hemm bżonn li tinbidel l-istruttura legali. Dan kif dawk meqjusa minuri m'għandhomx il-kapaċità legali li jidħlu f'kuntratti u fuq kollox dan huwa soġġett għall-awtorità tal-ġenituri. Meta mistoqsi mill-Gazzetta Kulħadd id-dekan tal-Fakultà għat-Tisħiħ tas-Soċjetà, il-Professur Andrew Azzoppardi, wera fiduċja assoluta fil-proċess li għaddej. Huwa qal li bħal meta kien hemm xettiċiżmu li l-vot jingħata lin-nisa u dawk ta' 18-il sena, l-istess hemm issa, iżda hu ċert li għal darb'oħra pajjiżna se jkun fuq in-naħa tajba tal-istorja. Is-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli qalet li flimkien mal-Prim Ministru dan il-Gvern qed juri fiduċja assoluta fiż-żgħażagħ Maltin u Għawċin li għada pitada se jkunu qed imexxu dan il-pajjiż. Dan il-pass huwa tkomplija ta' pass importanti li ttieħed lura fl-2015 meta żgħażagħ ta' 16-il sena u 17-il sena kienu eliġibbli li jivvotaw l-ewwel darba fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. Jekk din il-liġi tgħaddi mill-Parlament, pajjiżna se jkun it-tieni pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li niżżel l-età tal-votazzjoni għal 16-il sena. Dan il-pass se jkun iġib miegħu 8,500 vot ġdid.